Il-gazzetta Malta Today tgħid li rad dokumenti li jikkonfermaw kif ix-xahar li għadda l-kuntrattur u beneffattur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Żaren Vassallo approva budget ta' 350,000 euro għall-kampanja elettorali tal-istess Partit Nazzjonalista. 250,000 euro kienu approvati għall-kampanja tal-Partit Nazzjonalista għal matul dan ix-xahar u 100,000 euro oħra kienu approvati għal matul ix-xahar id-dieħel. 350,000 euro b'kollox. Dan il-budget tal-kampanja tal-Partit Nazzjonalista kien approvat fl-laqgħa tal-Bord tad-Diretturi tal-kumpanija Malta Fairs and Convention Center, l-MFCC, li saret fil-11 ta' Jannar li għadda. Malta Today tgħid li l-Bord tad-Diretturi tal-MFCC kien ilu żmien twil jiddiskuti l-ħtiġijiet tal-Partit Nazzjonalista li jkollu t-tienet u tagħmir ieħor għall-kampanja elettorali li għaddejja bħalissa. Żaren Vassallo kiseb 65% tal-isma tal-MFCC fl-2011, meta din il-kumpanija kienet qed tiffaċċja problemi finanzjarji kbar. U dan wara li l-Partit Nazzjonalista akkumula djun ta' miljun euro ma' din il-kumpanija, djun li huma kkunsidrati bħala li ma jistgħux jiġu rkuprati. Mistoqsijiet li Malta Today bagħtet dwar dan il-każ lis segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borxu-Livier baqgħu ma ġewx imwieġba. Il-kuntrattur Żaren Vassallo huwa magħruf għalkemm huwa qrib ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed mill-benefatturi ewlenin tal-istess Partit. Għal numru ta' snin Vassallo kien sindku nazzjonalista tal-Mosta u ftit ta' snin ilu kien fdat bil-bini tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà. Fl-aħħar snin Vassallo ħaw wkoll għall-btala fis-sajf fuq il-jott privat tiegħu kemm lill-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Joe Saliba u lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista attwali Pawlu Borxu-Livier. F'din il-leġislatura Vassallo ingħata wkoll il-kuntratt tal-bini tal-Power Station tal-BWSC waqt li tħallas ma' 8 miljun euro f'sussidji biex iżomm anzjani fid-djar tal-anzjani tiegħu li l-Gvern ma jkollux post tal-jom. Ftit aktar minn ġimgħa wara l-waqgħa tal-Gvern f'Diċembru li għadda, il-MEP approvat fi żmien rekord, eżattament 6 xhur qabel tippermetti l-liġi żvilupp ta' shopping complex ta' Żaren Vassallo fejn hemm il-fabrika tal-Lavinbraw. U dan minkejja li dan l-iżvilupp qajjem sensiela ta' problemi kbar. Filmati esklusivi li kien xandar One News urew li waqt li kienet għaddejja seduta tal-MEPA biex dan l-iżvilupp jiġi approvat jew irrifjutat, diġà kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni fuq is-sit minn ħaddiema ta' Żaren Vassallo.